Minkejja l-ftehim milħuq bejn il-Gvern u l-Unjoni Ewropeja dwar il-programm ta' investiment individwali, Busuttil u l-Partit Nazzjonalista jkomplu jiżolaw ruhom. F'konferenza tal-aħbarijiet tard l-erba' filgħaxija, Busuttil qal li mhux ser jirtira l-protest ġudizzjarju u l-mozzjoni li twaqqa l-avviż legali sakemm ikun jaf id-dettalji tal-ftehim milħuq bejn il-Gvern u l-Unjoni Ewropea. Busuttil ikompli jinsisti wkoll li jekk ikun fil-Gvern sir jirtira ċittadinanzi li jingħataw taħt il-programm ta' investiment individwali. Dan minkejja li l-ftehim milħuq mal-Unjoni Ewropea ifisser li min jikseb iċ-ċittadinanza taħt il-programm tal-Gvern Malti ser ikollu drittijiet Ewropej li jinkludu dak li ċittadinanza Ewropea ma tistax titteħidlu. Mistoqsija għal darb'oħra min taħ il-parir li ċ-ċittadinanza tista' tittieħed wara li tkun ingħatat, Busuttil qal li l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista hija bbażata fuq artiklu pubblikat fuq ġurnal lokali fejn ġiet ippubblikata l-opinjoni ta' espert kostituzzjonali. Jiġifieri il-Partit Nazzjonalista qed joqgħod fuq parir li ngħatat it-Times mhux li ngħata lill-partit per se. Leħba bla dubju, il-parir tagħna huwa l-istess dak li kien hemm fit-Times. Mistoqsi minnu l-espert imsemmi, Busuttil talab lill-ġurnalisti biex jitkellmu mat-Times of Malta, il-ġurnal li ppubblika l-artiklu li qed jistrih fuqu il-kap nazzjonalista.